Gvern ġdid nazzjonalista se jfassal politika li tindirizza l-isfidi ta' kulħadd u għalhekk huwa importanti li l-politiċi jitkellmu kemm mal-negozji kif ukoll mal-ħaddiema sabiex ħadd ma jitħalla lura. Dan kien il-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg waqt żjara li kellu tnejn filgħodu fl-uffiċini tal-PwC, żjara li saret bħala parti minn serje ta' attivitajiet ta' jum il-ħaddiem. Mal-wasla tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista ġie milquh mit-tmexxija ta' din il-kumpanija fejn spjegawlu in-numru ta' servizzi finanzjari li joffru fosthom awditjar, taxxa u konsulenzi. F'kummenti ma' Net News il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg spjega li ditta bħal din tikkontribwixxi ħafna għall-ekonomija ta' pajjiżna iżda minkejja l-kobor tagħha xorta taffaċċja numru ta' sfidi. Fl-aħħar mill-aħħar kumpaniji bħal dawn ukoll ikollhom sfidi ta' workforce illi wkoll forsi tagħtihom impatt illi rridu naraw kif nistgħu nagħtuhom l-appoġġ biex ikomplu jsibu il-ħaddiem anke lokali biex ninċentivaw anke fl-università aktar żgħażagħ li jkunu jistgħu jiffrekwentaw korsijiet sabiex jitlu mal-Big Four li għandna f'pajjiżna u anke accountancy firms oħrajn. Fl-aħħar mill-aħħar irridu naraw il-ħidma tagħhom, irridu nifhmu eżattament ukoll min għandhom għaliex fl-aħħar mill-aħħar dawn huma l-esperti ta' dan is-settur sabiex aħna anke fil-viżjoni tagħna tal-Partit Nazzjonalista nkunu nistgħu ninkludu dawn il-proposti li nirċievu minn għandhom. Għal din iż-żjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista kien akkumpanjat mix-Shadow Ministers Graham Bencini, Derin Karabot u Rajin Kallus kif ukoll mill-kandidat għall-elezzjoni ġenerali li jmiss Frederick Aquilina.